Ġie firmat ftehim bejn l-Aġenzija Support u l-Awtorità tal-Artijiet biex jsir it-trasferiment ta' Villa Alcazar fi triq Rudolfu ta' Sliema biex fija jibdew jiġu provduti servizzi ta' matul il-jum lil żgħażagħ b'diżabilità. Permezz ta' din il-proprjetà, Aġenzija Support se tkun f'pożizzjoni li twessa l-operat tagħha biex tilħaq aktar persuni b'diżabilità bl-introduzzjoni ta' faċilitajiet moderni u aċċessibbli. Fil-fatt, il-binja se tiġi restawrata u adattata apposta biex toffri ambjent komdu u sikur. Għall-iffirmar ta' trasferiment kien hemm preżenti l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia u l-Ministru għall-Artijiet u għall-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Drinzot Soppardi. Il-Ministru Farrugia fissret kif dan il-pass jikkonferma l-impenn kontinwu tal-Gvern biex joffri soluzzjonijiet speċjalizzati għaż-żgħażagħ b'diżabilità fejn permezz ta' faċilitajiet adattati se jkunu jistgħu jilħqu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Id-dar li ġiet trasferita lill-Aġenzija Support indirizza propju waħda minn dawn l-isfidi. Rridu naraw li l-persuni b'diżabilità li huma żgħażagħ ikollhom postijiet adattati għalihom wara li huma li jispiċċaw l-iskola, imma wkoll li noffru mbagħad spazju li huwa ta' kwalità tajba lil persuni b'diżabilità li huma anzjani wkoll. Minnaħa tiegħu, il-Ministru Drinzot Soppardi saħaq li permezz ta' din inizjattiva minn barra l-iskop soċjali se jintlaħaq lan ieħor li binja storika tkun salvata permezz ta' restawr estensiv li se jsirilha. Naħseb li dan il-pass tal-lum huwa bidu ta' proġett mill-aktar interessanti li bħalu nkunu qegħdin naraw oħrajn permezz ta' identifikazzjoni ta' binjiet oħrajn bħal dawn li nagħtuhom ħajja ġdida. Villa Alcazar, skedata fi grat wieħed u mibnija fl-1870 taħt il-ħakma Ingliża, istorikament prezzjuża u xhieda tal-arkitettura arabeska f'Malta. Il-villa tinkludi żewġ garaxxijiet, ġnien u żewġ sulari bi kmamar li kollha jgħinu biex jagħtu karattru uniku u sinifikattiv lil din il-proprjetà.